Dan el program Jimmy Jupiter Combine una ta. Amaru tal-in ġewwa lejjej flimkien mal-volontira li jgħinu f'dan is-santwarju tal-klieb. Issa jien inħobb ħafna ħafna l-klieb allura tistgħu timmaġinaw kif ħankun fil-ġenna tal-art ġewwa s-santwarju. Erġajt ta' lejjej waħu ħdejja Rosalyn, reġgħet ikun ta' tiegħi biex nerġa' niġi. Klieb li xejn turajt l-aħħar darba kif ġew kollha ħomijati. Is-santwarju għadu pakkiet bħall-aħħar darba bi klieb ġodda. Aħna nżommu n-numru ta' residenti fis-santwarju 80. Issa jekk eżempju din il-ġimgħa ħom jgħidna xil-kelb jew għaxarti klieb nerġa' ndaħħal mill-ewwel. Il-ħasraj illi hawn iktar klieb abbandunati milli klieb illi s-santwarju kollha tirnexxilhom jeħħom jew għax ir-rata ta' abbandu hija enormi. Nikita jisim għadina da papi għada zaħira u għada unek u kol. Fortunatament ġiet abbandunata u kol, imma bis-saħħata dawn in-nies li għedina unek ġewwa lejjej. Jgħidu seba' ħafna imma jsir tistenna dar. Tiġi adottata kien hemm familja li tkun tħobba ħafna tħallija. Ma tħallija nieqsa minn xejn. Jiena kieku nista' noħodha. Mhux vera. Aj ma ħanejni. Bewz minn dal tal-gdejn. Tal-gdejn. X'ismu dan? Rejja. Rejja? Ih, kemm għandek ismek sabiħ, Rej. Ih, l-għallu, hej. X'inti ċarmer? Inti ċarmer inti. Inti ċarmer inti, jiena kontat li sfortunatament Malta għadha legali, ġifri inti tista' żomm il-kelb tiegħek chained ma' din sewwa ġifri żommhom bejgħu ieħor iktar l-iktar 3 metri u jagħmlu kollox hemmhekk ġifri bżonnijiet tagħhom jieklu iqattgħu ħajjithom hemmhekk. Sfortunatament imma jiena nitkellem ma' Rosa li nqart li għaddit sena u din għadha l-istess ġifri l-klieb għadhom jiġu chained. Ġewwa lejjej hawn żewġ klieb partikolari li kienu chained għal ħafna żmien, ġifieri ħafna żmien qed ngħidu tmien snin. U dan huwa wieħed minnhom, dan huwa Andrew Charmer, ġifieri dan iħobb ħafna l-fsiet u jħobb ħafna l-imħabba. Issa dan timmaġinawh kien chained għal madwar 7 snin, ġifieri dan ħajtu kollha bażikament, ġifieri dan jagħmel bżonnijiet tiegħu hemmhekk, jiekol u jqatta' ħajtu hemmhekk. Din, eżatt. Din monqu. Din għalija hija moħqrija u għandna nagħmlu xi ħaġa fuq għaliex ma nistgħux din ngħixu fl-2017 fejn kulħadd għandu dritt għal kollox, il-klieb sfortunatament m'għandhomx dritt għal ħajja kif suppost. Din għandha tinqata għaliex tiżomm kelb chained għal dawn is-snin kollha laqas għal siegħa, laqas għal minnu taħseb wara żomhom għal 8 snin. Aw il-kameras aw fences tista' milli trid m'għandek bżonn torbot. Eżatt, eżatt. Hija xi ħaġa li għandna nistħu, però sfortunatament għadna nagħmluha. Eżatt. Hawnhekk ħdejja hawn Amanda li hija waħda mill-volontira. Tagħlini nitkellem. Qiegħda ħdejna Amanda li hija waħda mill-volontira li tkun ħafna hawnhekk ġewwa lejjej u bdejt nitkellem magħha u għandha kelba magħha li qiegħda ħdejha jisimha Lucy.
U bdittajt li sfortunatament, Lucy wara ħafna snin tgħix ma' familja. Dejjem meta xi aħed tefgħuha barra fi triessa. Lucy peress li hija xieħad bat ukoll mill-artrite u di bażikament ma rridux iżjed u tefgħuha barra bit-triq. U bis-saħħa tal-AAA llum qiegħda hawnhekk imma wkoll qiegħda tistenna dar, jiġifieri jekk hemm xi familja li tixtieq. Tgħidu ta' kelba li hija bilaqal ħafna, hija sweet ħafna u titħafna ħafna mħabba. Kemm iċċemplu hawnhekk ġewwa l-AAA u tgħidu ta' kelba bħal Lucy. Jiena meta bdiet tirrakkuntali ma stajx nemmen. Għax di bażikament hekk toqgħod taħseb fuqha. Isek għandek anzjan, għandek in-nannu jew in-nanna. Kienet tgħix miegħek u di bażikament meta kibret u mardet battu tfajta fi triq. Timmaġinaw din kienet ġo dar u f'daqqa waħda sabet ruħha fi triq. B'xejn bażikament ħadd ma jrida, ħadd immaġina kif tħossha din il-kelba. Oħdejja wkoll għandi l-rej, rej iċ-ċarmer insejjaħlu jien, hux vera, eh? Iħobb ħafna l-attenzjoni u jħobb ħafna l-kamera, ġifieri jarah. Dan huwa Walter u Walter għadu papi żgħir. Imma sfortunatament dan biddel ħames familji sakemm qabel ma spiċċa hawnhekk. Jiġifieri dawn adottawh ħames familji, beda jimġi minn familja l-oħra u qatt ma seta' isib dar li tħobbu jiġifieri ara. U ma nistax nemmen għaliex, għaliex Walter huwa kelb vera friendly, vera jħobb ħafna u għandu bżonn ħafna ħafna mħabba, ħobb ħafna l-fsiet, għalkemm ma tantx huwa ħobb ħafna l-kamera, imma ħelu ħafna u fatajt imma papi x'istagħmel ħażin biex ħames familji ma ridux u spiċċa hawnhekk. Xint ħalġa għal-AAA, xaħġa li vera, xukjatni kienet il-Wall of Shame. Dan bażikament huwa il-ħajt mal-bib li titħol minnu ġewwa l-AAA u hemm il-ktajjen kollha tal-ħadid u l-colors kollha tal-ħadid li dawn il-klib jinstabu bihom. Hemm minnhom jagħmlu snin twal chained bil-ħadid ma' għonqhom u xi ħaġa li hija legali għadha wkoll ġewwa Malta sfortunatament huma li dawn il-colors hemm minnhom ikollhom ix-xokkijiet ġifieri meta il-klib jimbħu li huwa dritt tagħhom li jimbħu sewwa, ġifieri dan huwa l-mod kif jikkomunikaw man-nimali oħra wkoll mal-bnedmin. Dawn jiġu mwafqin billi jiena taw xokk. Dawn żdiedu mis-sena l-oħra, ġifieri flok naqsu dawn il-colors għall-ħadid żdiedu. Il-moħqrija li għaddu dawn il-klieb hija xi ħaġa inkredibbli u li ma tistax ebda bniedem ma jista' jittollera qatt. Out and About. Jixtieq jirringrazzja lil.